Diversi taż-żiżiet inħassu wara t-terremot imkejjel 5.8 fuq l-iskala Richter li seħħa l-ħabta tad-9 ta' 3 filgħodu. Taż-żiżiet li ħolqu paniku f'diversi postijiet u li waslu biex aktar minn 6,000 persuna ħarġu mid-djar tagħhom. Kawża tat-terremot iġġarraf ukoll qatt ta' bin istoriku fosthom f'Cavezzo. Il-vittmi huma fost l-oħrajn minn San Felice, Mirandola u Concordia. Bħala prekawzjoni l-iskejjel, l-universitajiet u ħafna postijiet pubbliċi wkoll ġew evakwati. One News tkellem ma' Marija Fava, studenta Maltija ta' 21 sena li bħalissa qed tistudja fl-Università ta' Padova, università li ġiet evakwata. Llum kellha tingħala b'mod prekawzjonali u anki issa fir-residenza li qiegħda bħalissa qed jiċċekkjaw il-bini kollu tas-siti ġifieri ta' Padova. Allura irridu noqogħdu barra sakemm jiċċekkjaw kollox. Ma' One News hija qalet li ħafna ġenituri tal-istudenti inkwetaw għal uliedhom. Peress li aħna kollha l-maġġoranza minn barra mill-Italja, il-familjari tal-barranin ġaraw l-aħbarijiet u qed jiċċemplu allura kulħadd tip of diskussjoni jitlaq mill-grupp u jitkellem lill-familjari d-dar.